Id-Deputy Leader Laburista Louis Grech ingħaqad mal-mexxej Laburista Joseph Muscat u ddefenda l-aġir tad-Deputy Leader Laburista ieħor Tony Abela li kien jaf b'każ ta' użu ta' droga f'każin Laburista u ma marxant il-Pulizija. Waqt dibattitu mal-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fuq Xarabank, Louis Grech qal li Tony Abela m'għamel xejn ħażin, iżda ma jeskludix li hu kien jagħmel xi ħaġa differenti. Tony Abela keċċa lill-individwu konċernat ukoll. Jiġifieri Tony Abela ħa deċiżjoni. Issa għal risposta tiegħek jekk kulħadd jaġixxi skont inti kont taġixxi meta ftit ilu meta kieku jien kont immur nirrapporta l-Pulizija int x'kont tagħmel? Jien nista' nkun ħantini orrajt m'hemm bżonn. Orrajt ġejja risposta. Jew ġejja risposta taġġi. Kemm iddum taħsibha? Forsi kont jien kont naġixxi b'mod differenti wkoll. Kulħadd jaġixxi skont kif jidhirlu hu. Mela Joseph Muscat għandu deputat illi jaġixxi b'mod imur jirrapporta u deputat ieħor illi jaġixxi illi ma jmurx jirrapporta. Aħna rridu nkunu nafu ma' min jaqbel Joseph Muscat. Simon Busuttil spjega wkoll kif il-Partit Nazzjonalista se jnaqqas ir-rata massima tat-taxxa minn 35% għal 25%. Louis Grech iżda ma jafx jekk il-Labor huwiex se jnaqqas it-taxxa. Intom 35 jew 25? Aħna 35. Le, għax il-pjan qed jgħid 25%, jibda bi 25%. Il-Labor 25 jew 35%. Mhux qed tajt għat-taxxa kemm innaqsuha? Mhux minn 35 għal 25 qed ngħidu. Mela, minn 35 għal 25 intom qed tgħidu l-istess. Bħal tal-pjan. Le, mhux anki qiegħda hemm. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar il-proposta brabta mal-mediċini out of stock u spjega fid-dettall. Namlu arranġament mal-ispiżeriji biex aħna inħallsu lill-ispiżerija u il-persuna li marret għal-mediċina laqqas ikollha għalfejn toħroġ il-flus. Għax fil-programm elettorali tal-Partit Laburista m'hemm xejn fuq din. Aħna qed nindirizzawha. Louis Grech qiegħed jikkritika lilna għax se nippruvaw nindirizzaw realtà li teżisti. Qed jammetti li anke taħtom l-out of stock bil-forsi jibqa' imma m'għandux risposta fil-programm elettorali. F'ħin minnhom Louis Grech spiċċa jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu kontra l-Unjoni Ewropea. Iżda d-Deputy Leader Laburista lanqas f'Xarabank ma kien konsistenti. Ma kontx kontra l-Unjoni Ewropea, sempliċement ma votajx. Però mbagħad jekk ħaniġu b'dak l Jekk joġobkom. Ma votajx għax kien hemm ordni li ma tivvutax kontra. Ma votajx jew votajt kontra. Votajt kontra. Għax l-Ewropa tagħna l-koll, anke għal minu Laburist, l-Ewropa tagħna l-koll, Louis, right? Grazzi għall Partit Nazzjonalista, mhux għalik. F'bosta ħinijiet Louis Grech spiċċa jattakka lil Simon Busuttil. Hemm xi ħaġa f'Simon illi jagħtik nofs verità jew nkella verità ta' xejn, però b'espressjoni sinċira. Pereżempju? Naċċertak li ma rridux il-libsa tiegħek. Simon Busuttil indirizzaw ukoll il-Laburisti ġenwini. Min hu Laburist li jagħti segwina? X'jara mill-Partit Laburista? Għax anki Partit Laburista m'għadhomx jużawha, sar moviment. It-tweġiba ta' Louis Grech għal dan il-kumment kienet din. Jekk hux il-kwistjoni tal-arma, l-arma hija xi ħaġa li tiġġedded. Jekk inti trid tiġġedded, intom forsi intom wasal iż-żmien li tbidluha wkoll. Fil-programm ħażem ukoll il-kelliem mal-Alternattiva Demokratika Carmel Cacopardo li tkellem kemm dwar ir-recording ta' Tony Zarb. U tafx qallu Tony Zarb jekk jitla gvern tal-Labor intuk puxjatura, dak li qallu. Dak paroli żejjed ta' Tony Zarb u ma jidhirlix li għandu jagħmel sens u ma naqbilx miegħu. Kif ukoll dwar l-allegazzjonijiet li għamel l-ex-Deputy Leader Laburista Angelo Farrugia. U l-gejz iridu jkollhom gvern ma jinxtarax mill-kontratturi. Il-gejz iridu jkollhom ukoll politiċi li jkunu jafu minn min qed jiffinanzjahom. Matthew Bonnet għal Net News.